L-għodwa tajba li l-kull min qiegħed isegwina fuq il-mezzi tax-xandir u tal-midja soċjali. Jiena Dun Jonathan Farrugia, noqgħod l-imqabba, naħdem fil-parroċċja tal-Isla u nagħllem l-Università, nagħllem it-tagħlim tal-missiriet tal-Knisja, jiġifieri dawk li prattikament sawru il-fidi Kattolika matul is-snin biex ġiet il-katekiżmu kif nifhmuh illum. Għalhekk nistedinkom biex flimkien niltaqgħu ftit mal-mulej fl-Ewkaristija f'din it-talba tal-lum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-litra lill-Lut. Ħuti, kif jgħid l-Ispiritu Santu, jekk illum tisimgħu leħnu, la telsux qalbkom bħal f'jum l-irvel, jum it-tiġrib fid-deżert, fejn ġarbuni mis-sirijietkom biex jippruvawni u raw kull ma miltien tul 40 sena. Għalhekk jien stmerrejta lil din il-ġenerazzjoni u għedt dawn dejjem miftuħin mitlufin f'qalbhom huma ma għarfux triqati. Hekk ħlift waqt il-korla tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ħuti, araw li f'ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla l-ħaj. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kuljum, sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu illum biex ħadd minnkom ma jiġġarraf bin-nub u jwebbes qalbu. Għax aħna għandna sehem fi Kristu, jekk inżommu sieħa sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajla. Isimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom, flimkien. Isimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqimu u nixteħtu qudiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna. U aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu flimkien. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni juttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt flimkien. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Għal 40 sena dobt nistbellu dan in-nisel u jien qed qalbu mħassra dan il-poplu. U triqati ma jerfux, għalhekk li fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi flimkien. Isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ġesu xandar l-Evanġelu tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu.
Il-mulej magħkom. U bijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arkubtejh qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih il-lebbra marritlu u ġismu ndaf. U widbu bisħieħ batu malajr u qallu: qis li ma tajt xejn lil ħadd, iżda mur wri ruħek lil qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dier, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari tal-lum jippreżentalna xi pariri utli ħafna għal ħajja tagħna bħala Nsara. Il-kittib tal-ittra lil-Lut, probabbli kittib tal-ewwel seklu li ma nafux min kien, jgħidilna hekk wara li iġib silta minn dak li nsibu fil-ktib tal-Esodu fejn ir-rabja ta' Alla toħroġ kontra l-poplu tiegħu għaliex dan kien qalbu imbeda minnu, il-kittib jagħtina dawn il-pariri. L-ewwel net qisu li jebda wieħed minnkom ma jkollu qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin. In-nuqqas ta' twemmin xi ġifieri? In-nuqqas ta' twemmin l-ewwel qabel kollox ifisser li aħna ma nibqgħux nafdaw f'Alla, ma nibqgħux nafdaw fl-imħabba tiegħu u fil-ħniena tiegħu. Għaliex m'għandux ikollna dan il-qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin? Għaliex in-nuqqas ta' twemmin bħalma jgħidilna l-kittieb tal-ittra lil-Lut iwassal għal firda minn Alla il-ħaj. Id-dettall li jtina dwar Alla li huwa l-ħaj, jippreżentalna twemmin sħiħ li Alla mhuwiex sempliċement entità li qegħdin biex nemmnu fiha, però li ma għandha l-ebda rwol. Alla huwa Alla ħaj, Alla li qiegħed magħna, Alla li jimxi magħna, Alla li jifhimna, Alla li jieħu ħsiebna. Wara dan il-parir mbagħad jagħtina xi pariri oħrajn naqra aktar prattiċi. Kultant nitkellmu fuq dak li huwa ħanajdu hekk naqra negattiv tagħmel xekk u tagħmel xekk, però fil-Bibbja nsibu wkoll anke ħafna punti prattiċi ta' kif wieħed għandu jġib ruħu. U l-kittieb jibda billi jgħidilna għamlu l-qalb lil xulxin kuljum. Tajjeb, żewġ kelmiet huma importanti minn din is-silta. L-ewwel nett għamlu l-qalb lil xulxin, il-mixja tan-nisrani mhijiex mixja li wieħed jagħmilha waħdu. Il-mixja tan-nisrani hija mixja komunitarja. Għalhekk aħna nitkellmu dwar knisja. Knisja mhijiex il-binja. Il-knisja hija l-komunità li tinġabar f'post biex titlob flimkien, biex titlob biex tagħmel dan il-vjaġġ flimkien. U allura is-sapport li aħna nagħtu lil xulxin huwa element essenzjali f'din il-mixja. Xi ħadd li jkun mixi waħdu jekk jaqta' qalbu m'għandu l-ħadd min jinkoraġġih. Xi ħadd li mixi ma' ħadd ieħor u ħadd ieħor jaħseb fih, jekk jiġi l-mument ta' tuħ il-qalb, hemmhekk ħajsib il-ħadd ieħor li ħajjejnu biex ikompli miexi. U dik hija raġuni għalfejn aħna bħala Nsara tajjeb li nkunu dejjem komunità maquda bejnietna. U t-tieni kelma hija kuljum. Jien m'għandix inkun hemm disponibbli għal ħija jew għal uħti meta jfettilli. Għandi nkun hemm għalihom kuljum. Kulħadd kuljum għandu bżonn dik il-kelma ta' għajnuna. Kulħadd kuljum għandu bżonn dik il-kelma ta' sapport. Kulħadd kuljum jista' jagħtihom dawn l-affarijiet ukoll. Dawn mela nistgħu ngħidu fi ftit kliem huma l-obbligi li għandna aħna bħala Nsara fil-mixja tagħna flimkien lejn Alla. Il-vers ikompli sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu illum. Tajjeb, il-ħajja nafu li qedaw, però ma nafux kemm għandha. Xi ħaġa tajba li nista' nagħmel illum m'għandix inħalliha għal-għada, għax għada ħadd ma rah, għada jista' jkun li jien ma nkunx hawn. Mela allura għalfejn għandi naħli ċans li nkun ta' servizz jew ta' għajnuna għal ħadd ieħor. L-aħħar kliem li jgħidilna biex ħadd minnkom ma jiġġarrab mid-dnub u jwebbes qalbu. Mela hekk l-awtur qed ipoġġi l-ebusija tal-qalb u d-dnub fl-istess linja. Tajjeb, dik il-u, dik il-konġunzjoni
nistgħu inqabluha ma' dik li equals li konna nagħmlu meta konna nitgħallmu l-matematika. Li wieħed iwebbes qalbu dak huwa dnub. Kull dnub u x'inhu jekk aħna nistudjawh sewwa jiġi dejjem mill-ebusija tal-qalb. Jew ebusija tal-qalb kontra ħija jew uħti, jew ebusija tal-qalb kontra Alla. Ġifieri jekk il-bniedem jitgħallem ma jwebbis qalbu ħajasal biex inaqqas minn dnubietu. U l-qalb aħna ma nħalluwix tibbies jekk aħna nibqgħu dejjem f'dan ir-rapport fratern ma' xulxin. L-aħħar kliem tal-silta li qrajna mbagħad jippuntana lejn il-Vanġelu li kellna llum. Aħna għandna sem fi Kristu jekk inżommu sħaħ sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. X'inhija din it-tama li kellna fil-bidu? It-tama li kellna fil-bidu tidher propju f'episodji bħal dak tal-Vanġelu li qrajna llum. Ta' raġel li jaraf li kellu l-bżonn ta' Kristu mar u nxteħed qudiemu. Il-bidem li fil-ħajja tiegħu jaraf il-bżonn ta' Alla fil-ħajja tiegħu u ma jiddejjaqx imur qudiemu jitolbu huwa dak il-bniedem li ħajżomm qalbu radba li ħajbqa' jaħdem id-fit mal-oħrajn u li ħajfittex il-ġid tiegħu u tal-komunità li qiegħed jgħix fiha. Inwaslu issa it-talbiet tagħna lil mulej, it-talbiet nistgħu nibnuhom fuq dawn il-punti li tkellimna dwarhom. Nitolbu l-ewwel qabel kollox biex aħna bħala Knisja mill-kbir saż-żgħir qatt ma jonqos fina it-twemmin ħalli nibqgħu dejjem maqudin ma' Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex il-mulej jtina dejjem l-imħabba u l-paċenzja biex inkunu hemm mal xulxin u li jtina wkoll il-gratitudni li nirringrazzjawh meta ħadd ieħor jiftakar fina. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex qalbna tkun dejjem qalb tal-laħam li tħabbat għall-oħrajn. Qalb tal-laħam li tħoss il-bżonn ta' ħadd ieħor u li ma toqgħodx wieqfa qabel ma tagħmel dak li tista' tagħmel. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fl-aħħar net nitolbu wkoll biex aħna bħala bnedmin insara u umli ma naqtaw qalbna qatt mill-ħnina tal-Alla. Ma niddejqux bħal dak il-lebrus tal-Vanġelu ninxaħtu qudiemu nitolbuh l-għajnuna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Inwastu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mis-Sir Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħin tamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem mir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jasli mulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix Jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Għandek mulej emmilajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlisna għejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affridna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlopalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isnim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isnim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib istaħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffinna d-dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, ddaħħannix fit-tiġrib, istaħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turrufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija.
Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubidna bħalma nafru l-minu ħati għalina la taħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammin. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem għammin. Niftakru fl-esis ħutna li ħallewna, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.